Sena ilu, il-Partit Nazzjonalista għażel il-kap il-ġdid tiegħu lil Simon Busuttil, f'elezzjoni li fissret il-bidu ta' proċess sħiħ ta' tiġdid bl-ewwel pass ikun l-għażla ta' tmexxija ġdida, żagħżugħa u magħquda. Tmexxija li b'mod kollettiv, anke fl-ogħla uffiċjali tagħha, tagħti sinjal li l-politika trid issir mill-ħafna flimkien. Dan kien il-messaġġ li ta' l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista fid-diskors illi mmarka il-bidu ta' tmexxija tiegħu. L-Partit Nazzjonalista se jkun vuċi għan-nies li jiddefendi drittijiet tagħhom, li jwettaq l-aspirazzjonijiet tan-nies. L-Partit Nazzjonalista jkun tim PN se jaħlu Simon Busuttil, bit-tmexxija li tkun aktar wiesa, inklusiva, mifruxa. Tim PN ta' nies illi mhux qegħdin hemm biex ikunu xi ħaġa għal Simon Busuttil imma biex iwettqu xi ħaġa flimkien. L-elezzjoni ftit wara ta' żewġ viċi kapijiet ġodda tal-Partit Nazzjonalista, iffukat il-wieħed fuq il-ħidma fil-partit innifsu u l-ieħor fuq il-ħidma fil-Parlament, tat u qed tagħti s-sinjal li l-Partit Nazzjonalista u jinbena mill-ġdid bħala partit politiku ffukat fuq in-nies jagħti servizz lil kulħadd mill-oppożizzjoni wkoll għax ikun oppożizzjoni serja, effettiva u ċara li tressa il-proposti pożittivi tagħha li dak li hu tajjeb tgħidlu tajjeb u dak li hu ħażin turi kif jista' jsir aħjar. Fil-Partit Nazzjonalista nnifsu saru l-elezzjonijiet għall-amministrazzjoni l-ġdida f'ħidma lil fus tagħha u s-Segretarju Ġenerali l-ġdid. L-ewwel ħidma li mbarka fuqha kienet biex il-Partit Nazzjonalista u l-midja tiegħu jitpoġġew fuq sisien tajbin, brisq l-impjegati, brisq l-udjenzi u brisq il-politika tajba. Għax il-politika tajba ma tkun obbligata lejn ebda interess moħbi, imma tuża riżorsi li tkun kisbithom mingħand l-akbar firxa ta' nies, f'sinjal u prova wkoll li l-Partit Nazzjonalista żgur mhux xi partit mixtri, anzi hu partit tas-sew tan-nies anke fir-riżorsi finanzjarji tiegħu. F'din il-ħidma, it-tmexxija l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista waqfet ukoll kummissjoni apposta biex tgħin fit-tisħiħ tal-finanzi, tal-midja u tal-kumpaniji tiegħu. Neddit ukoll sistemi wisgħin ta' ġbir mingħand il-ħafna u organizzat attivitajiet u maratoni illi wrew li l-pubbliku jrid jipparteċipa biex jagħmel id-dar ċentrali d-dar tiegħu ukoll. Dan hu wieħed mill-iskopijiet tal-ħafna attivitajiet li qed isiru fid-dar ċentrali biex din tkun miftuħa għal kulħadd f'attivitajiet li huma wkoll kulturali u soċjali. It-tmexxija l-ġdida waqt li s-saħħaħ ġewwa qed tħares il-barra u mbarkat fuq żjarat madwar il-pajjiż kollu fl-uffiċċji tal-Partit Nazzjonalista u għand in-nies biex kmieni fil-proċess ta' tiġdid il-Partit Nazzjonalista jisma' aktar lin-nies fil-lokalitajiet f'sinjal ieħor ta' parteċipazzjoni ta' kulħadd. U t-tmexxija l-ġdida mhux biss daħlet fi djar in-nies imma wkoll iltaqet man-nies kull fejn ikunu. Il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista wkoll qed iwettaq it-tmexxija flimkien f'tim. Fix-Shadow Cabinet, il-kap tal-Oppożizzjoni jafda qasam lil kull wieħed u waħda mid-deputati ħalli l-Oppożizzjoni tkun tim serju, kredibbli u inklusiv. Il-grupp parlamentari jiltaqa' kull ġimgħa, kultant aktar ta' spiss biex jiddiskuti bir-reqqa l-proposti li jkun se jressaq u wkoll dak li jkun qed jagħmel il-Gvern. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista kollha qed jibnu tim madwarhom ta' dawk li jridu jikkontribwixxu fil-qasam li fuqu qed jiffukaw. U l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' diversi provi li jisma', jistudja, jiddiskuti l-proposti u jieħu pożizzjonijiet ċari fuq dak li jqis li hu tajjeb u fuq dak li jqis li messu jsir aħjar. It-tmexxija l-ġdida waqfet ukoll kumitat ta' deputati li ġejjin min-naħa t'isfel ta' Malta u li qed jiffukaw fuq in-nies tan-nofsinhar tal-pajjiż u li sabuhom jiddefendu l-interessi tagħhom anke fi kwistjonijiet nazzjonali. F'din is-sena l-Partit Nazzjonalista twaqqaf mill-ġdid bi-statut li wkoll iwettaq fil-prattika il-prinċipji tal-parteċipazzjoni, l-ugwaljanza, l-etika, l-inklużjoni, it-tiġdid. Kummissjoni apposta semet ħafna nies ġewwa u barra l-Partit Nazzjonalista biex resqet statut li jagħti struttura ġdida lil Partit Nazzjonalista għal żmien. Il-Partit Nazzjonalista issa se jkollu konvenzjoni ġenerali, korp ġdid li jinkludi l-tesserati kollha tiegħu. Il-konvenzjoni se tiltaqa' mill-anqas darba fis-sena biex tiddiskuti l-policies tal-partit. Dan jagħti lok għal parteċipazzjoni fermusa minn kull min jixtieq jikkontribwixxi l-idea tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Il-Konvenzjoni Ġenerali se teleġġi l-kap u l-viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista.
il-laqgħa ta' kull sena tal-konvenzjoni u l-elezzjonijiet ifissru ftuħ akbar u parteċipazzjoni usa tan-nies fid-deċiżjonijiet tal-Partit Nazzjonalista u wkoll fil-ħajja politika tal-pajjiż. L-emendi għall-istatut tal-Partit Nazzjonalista saħħew il-prinċipju tal-ugwaljanza billi fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista fejn jitfasslu l-policies se jkunu eletti rappreżentanti mill-Kunsill Ġenerali nofshom irġiel u nofshom nisa. Il-Partit Nazzjonalista illi daħħal l-ugwaljanza fil-Kostituzzjoni ta' Malta u bidel il-liġijiet kollha biex iwettaqha qed iseddaq l-eżempju anke fiħdanu. It-twaqqif ta' kummissjoni dwar l-etika u wkoll element importanti fl-istatut tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kummissjoni Etika trid tkun għodda ewlenija fl-imġiba korretta ta' dawk involuti fil-ħajja pubblika permezz tal-Partit Nazzjonalista. Dan hu sinjal importanti fl-atmosfera politika f'Malta bħalissa fejn l-etika donna tissemma biss fil-ksur tagħha anke fl-ogħla livelli tal-gvern. L-inklużjoni qed titwettaq ukoll fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista bit-twaqqif ta' fera ġdida, il-Forum Opportunitajiet Indaqs, biex il-minoranzi jidħlu fil-qalba tal-ħajja pubblika. Waqt li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern wettaq serje twila ta' miżuri biex isaħħaħ id-drittijiet ta' kulħadd u dan l-aħħar ressa emendi kostituzzjonali importanti biex titneħħa kull diskriminazzjoni kontra minoranzi sessuali u kontra persuni b'diżabilità, bil-Forum Opportunitajiet Indaqs minoranzi ta' kull tip se jkollhom leħen u sem aqwa fih dan il-Partit Nazzjonalista. Ma dan, it-tmexxija l-ġdida waqfet ukoll grupp apposta biex jistudja l-iżviluppi li qed iseħħu fis-soċjetà Maltija, ħalli l-Partit Nazzjonalista jaraf jirrispondi b'mod siewi għal dan it-tibdil. U t-tmexxija l-ġdida imbarkat fuq serje ta' laqat mas-soċjetà ċivili biex is-setturi diversi li jagħtu kulur lis-soċjetà Maltija isibu wkoll post u leħen fil-policies li l-Partit Nazzjonalista jrid jippreżenta l-qudiem. Ferat oħrajn ġodda fil-Partit Nazzjonalista qed jagħtu vuċi u parteċipazzjoni lil professjonisti li għandhom kontribut importanti x'jagħtu fil-ħajja pubblika u politika. U mal-ferat li diġà kien hemm taż-żgħażagħ in-nisa u l-ħaddiema issaħħet ukoll dik ta' self-employed u negozji żgħar. Ferat oħrajn ġodda jagħtu sem aqwa lill-eruq tal-Partit Nazzjonalista, lill-kandidati, lill-ex deputati u lill-kunsillieri lokali fit-tfassil tal-policies tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista issa għandhom rappreżentanza diretta anke fl-amministrattiv u fl-eżekuttiv tal-Partit u għalhekk fl-amministrazzjoni nnifisha u fit-tfassil tal-policies tal-Partit Nazzjonalista. Kummissjoni oħra li waqfet it-tmexxija l-ġdida hi waħda apposta biex tagħżel il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet kollha u li ħadmet f'dawn l-aħħar xhur biex għażlet it-tim ta' kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u tim ieħor qawwi ta' kandidati għall-elezzjonijiet tal-kumitati lokali li se jsiru f'diversi lokalitajiet fl-24 ta' Mejju wkoll. Dan kollu qed iħalli l-frott biex it-tmexxija l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista toffri l-għażliet differenti li kull demokrazija tippretendi mill-oppożizzjoni. Għax il-Partit Nazzjonalista mhuwiex biss partit politiku, imma wkoll għandu rwol politiku nazzjonali li jagħti servizz lil pajjiż kollu bħala oppożizzjoni serja, effettiva u ċara. Oppożizzjoni li tmexxija tagħha l-ewwel nett toħroġ bl-idejat ta' fejn, pereżempju, il-pajjiż jista' joħloq ix-xogħol u xogħol tajjeb, kif għamlet dan l-aħħar b'idejat fuq il-qasam il-ġdid tal-ekonomija kreattiva. Oppożizzjoni propożittiva li għadha kemm resqet emenda kostituzzjonali biex tneħħi kull diskriminazzjoni kontra persuni b'diżabilità u li kienet hi li resqet emenda importanti oħra fl-ogħla liġi tal-pajjiż li tneħħi kull diskriminazzjoni kontra minoranzi sessuali. Oppożizzjoni li tmexxija l-ġdida tagħha insistiet li d-drittijiet tat-tfal ikunu mħarsa, li l-edukazzjoni tkompli tiżviluppa sewwa fuq il-bażi soda tal-aħħar snin, li l-privatezza tat-tfal ma tkunx medda mill-gvern stess. Oppożizzjoni bit-tmexxija li dak li hu tajjeb tgħidlu tajjeb, għalhekk ivvutat favur 8 minn kull 10 liġijiet li tresqu fil-Parlament u tagħti s-sem tagħha biex numru ta' liġijiet isiru aħjar milli kienu proposti mill-Gvern. Oppożizzjoni li tkompli tagħmel lil Malta rilevanti fl-Ewropa u li tara lill-Ewropa mhux bħala aħna u huma, imma bħala aħna u aħna, il-post fejn nistgħu nsettqu l-ġid u s-solidarjetà li jixirqu lilna l-Maltin u lilna l-Ewropej, għax Maltin u għax Ewropej.
Oppożizzjoni li tmexxija tagħha dak li jista' jsir aħjar tajt kif jista' jsir aħjar. Għalhekk fl-għażla importanti tal-President spjegat kif il-Gvern seta' segwa l-eżempju mill-aqwa ta' 5 snin ilu u żgur messu konsulta kif obbligat, waqt li kienet l-ewwel oppożizzjoni li qatt tivvutat favur l-għażla ta' President min-naħa tal-Gvern. Oppożizzjoni li dak li hu ħażin tgħidlu ħażin u tajt kif messu sar tajjeb. Għalhekk fuq il-beħ ta' ċittadinanza ikkritikat b'qawwa segretezza il-beħ pur u n-nuqqas ta' rabta mal-pajjiż u wettqet ħidma illi waslet il-Gvern biex anki jekk kontra qalbu kellu jaċċetta element ta' investiment u rabta mal-pajjiż waqt li l-oppożizzjoni se tibqa' ssus biex dak miftijem jitwettaq. Għalhekk ukoll fuq il-kwistjoni tat-tanker tal-gass fil-bajja ta' Marsaxlokk, l-oppożizzjoni mhux biss tikkritikat imma wkoll tat l-għażla differenti li jkun barra l-bajja kif għamlu wkoll pajjiżi oħrajn. Oppożizzjoni li tmexxija tagħha tfittex il-kunsens waqt li tiddefendi drittijiet tan-nies. Għalhekk fil-kwistjoni importanti tas-saħħa qed tfittex konsensus għax is-saħħa hi qasam importanti u għat-tul mhux għal 5 snin, imma fl-istess waqt tiddefendi l-interessi tan-nies li suppost jieħdu l-mediċini imma li issa mhumiex isibuhom b'detriment għal saħħithom u għal butom. Oppożizzjoni li titkellem ċar fuq il-qatt u tikkritika n-nuqqas ta' viżjoni tal-Gvern dwar fejn se jaħdmu n-nies meta joħorġu jaħdmu, x'tip ta' xogħol se jkollhom u x'pagi se jkollhom. Li titkellem ċar fuq il-ħatriet u l-impigi għal tal-qalba illi l-Gvern il-ħin kollu jipprova jaħbi u tistaqsi fil-Parlament kif inhu dritt tagħha fisem in-nies min qed jinħatar xiex u fejn u kemm qed jitħallas minn flusna anke jekk il-Gvern jipprova jaħbi. Oppożizzjoni li titkellem ċar fuq l-ugwaljanza, fuq id-drittijiet indaqs li aħna nazzjon wieħed, mhux pajjiż b'differenza bejn tal-qalba u l-bqija fejn għal tal-qalba hemm jobs u flejjes u perkaċċi u lussu imma għalik hemm il-qatt, il-pagi baxxi, il-mediċini skarsi. U għalhekk oppożizzjoni li meta tinsisti li l-koll għandna nkunu ndaqs, tiddefendi d-drittijiet ta' kulħadd, anki ta' min ma vvota għaliex, għax nistgħu ma naqblux fuq ċerti elementi, imma żgur il-koll naqblu illi aħna Maltin indaqs, gburin b'dak li aħna, la mibjuwajn u lanqas mixtrijin, la nittalbu u lanqas nikkuntentaw bil-loqom. Li naħdmu għal dak li rridu u ma naċċettawx min jaħtaf xogħolna u jiffanga minn fuqna, gburin b'dak li wettaqna u b'dak li għad nistgħu nwettqu flimkien. U dan hu essenzjalment xwettqet it-tmexxija l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar sena mindu Simon Busuttil intażel il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista f'ħidma flimkien ma' Beppe Fenekadami, Mario De Marco, Chris Said, l-amministrazzjoni kollha tal-Partit Nazzjonalista. Flimkien għalik.